It-temp tar-rebbija ntemm fuq nota pjuttost sħuna kif it-temperatura l-Mejju laħqet il-31.2 gradi fl-aħħar jum tax-xahar. Madankollu, mod ġenerali l-istaġun kien aktar frisk milli mistenni, bit-temperatura medja tkun ta' 0.6 gradi aktar baxxa min-norma staġjonali ta' 16.8 gradi. It-temperatura tal-arja l-aktar baxxa tar-rebbija kienet 6 gradi li ġiet irreġistrata f'Marzu, xahar ħafna iktar kiesaħ mill-medja. Din it-tendenza ġiet osservata wkoll f'April li kellu temperatura tal-arja medja ta' 0.6 gradi anqas min-norma għax-xahar. F'Mejju, imbagħad, it-temperatura medja kienet ta' 20.5 gradi, jiġifieri 9 grad ogħla min-norma klimatika. Fi 17 ta' Mejju ġie osservat xpar oħxon li rriżulta mill-moviment arja li kienet qed tisħon fuq baħar pjuttost iktar frisk. Dan ix-xpar kien wieħed minn 3 istanzi li fihom ġie osservat dan il-fenomenu tat-temp matul ir-rebbija. Wara xarejn li kienu anqas xemxin min-norma, Mejju qabeż il-kwota ta' 307.2 siegħa xemxin bi 18-il siegħa, hekk kif il-temperatura ta' sħab għax-xahar kienet kemmxejn aktar baxxa min-norma għal dan iż-żmien tas-sena. Bl-istess xahar ipproduċa wkoll aktar xita milli mistenni, dik ta' 16.8 millimetru. Matul ir-rebbija meteoroloġika tkejlu ftit aktar minn 717 il-siegħa ta' xemx, totali li kienet aktar baxxa min-norma staġjonali ta' kważi 785 siegħa. U fil-waqt li kemm Marzu anke April kienu aktar ikkaratterizzati mir-rieħ mill-mistennija, Mejju ġab miegħu temp aktar kalm, b'veloċità medja tar-rieħ daqs in-norma klimatika ta' 8.8 nozz. L-aktar buffura qawwija tal-istaġun kienet tkejlet f'Marzu, qawwa ta' 47 nozz mix-xlokk il-vant.